Konġestjoni u tgerfix ta' sinjali. Dawn kienu l-bosta il-menti li rċieva Net News fl-aħħar jiem għal proġett ta' diversion fi Vjal ir-Riħan f'San Ġwan. Jien kont ilha minn fejn il-Knisja, fid-direzzjoni għal ta' Żwejt, u kif taqbet il-Knisja ta' San Ġwan biex niftiehmu. Daqshekk teħel. Kulħadd idoq il-ħorn konfużjoni sħiħa għax it-triq issa ġiet one way. Barra li ġiet one way, fuq naħa tal-lemin, ħaġu l-parkings il-barra u t-triq ċkienet ukoll. Ġifieri l-konfużjoni iktar komplet tikber. U issa biex tkompli taxxa kien hemm biċċa mis-Central Strip li kienet li kont tista' tgħaddi minnha biex terġa' ddur minn naħa intewtil għan-naxxar terġa' ddur min irid jerġa' jdur għal San Ġwan jgħaddi minnha. Għalquha bil-bulart ukoll. Jiġifieri issa kulħadd irid jitla' jdawwar ma' roundabout biex niftehmu da fejn il-ġurners. Diżastru sieħ kien hawn San Ġwan. Jiġifieri u da mhux fil-ħinijiet li s-soltu jkun hawn traffic. Jiġifieri il-ħin ta' traffic ikun bejn 5:30 u 6 jkunu spiċċaw in-nies. Jiġifieri jaħseb wara rrid nara jiena bejn 5:30 u 6 x'ħajkun hawn. Ma nafx minn ġietu din l-idea minn fejn ġabha ġifieri għax diżastru sieħ. Dak huma l-kummenti tiegħi. Net News mar fuq il-post biex jara il-problema li ħafna min-nies qed jilmentaw fuqha anke fuq il-mezzi soċjali. Ħafna min-nies fuq Facebook iwrew it-tħassib dwar il-konfużjoni ta' dan il-vjal u t-toroq tal-madwar fejn uħud qalu li ma kinux infurmati b'dan it-tibdil min-naħa tat-Transport Malta. Għal ħafna dan fisser aktar kajos. Il għaliex minħabba dan in-nuqqas ta' avviż staġna aktar it-traffiku fiż-żona. Dan ukoll ikkawża aktar dewmien fejn uħud qalu li damu madwar 3/4 fit-traffiku biex min-naxxar imorru sa San Ġwan. Oħrajn ilmentaw li kien hemm nuqqas ta' pulizija u ħaddiema tat-Transport Malta biex jikkoordinaw it-traffiku. Fuq il-post innutajna li hemm nuqqas ta' sinjali fejn dawn faċilment jistgħu iħawdu lix-xufiera u li jistgħu jikkawżaw inċident. Hemmhekk qed naraw il-vleġeġġ mal-art li jindikawlek il-fejn tista' tmur, jew tibqa' sejjer dritt jew tikser fuq il-lemin, però għalkemm is-sinjal jgħidlek hekk fuq il-lemin ma tistax iddur. Nuqqas ieħor huwa sinjal li jgħidlek li minn karreġjata jistgħu jgħaddu biss tal-linja. Iżda bħalissa xorta waħda qed jgħaddu il-vetturi minn din il-karreġjata, e kif jekk dan ma jsirx ikun hemm problema akbar u akbar ta' traffiku. L-appell min-naħa tar-residenti li tkellimna magħhom huwa li jkun hemm aktar ħarsien min-naħa tal-awtoritajiet konċernati biex ikun hemm prekawzjoni meħtieġa għat-tibdil li qed isir. Il għaliex sa issa dan it-tibdil għadu qed joħloq konġestjoni u traffiku.